l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bħala parti mill-Malta Biennale dot Arts 2024 ġew inawgurati uffiċjalment mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici 6 padiljuni oħra li qed jirrappreżentaw lill-Spanja, l-Italja, l-Awstrija, il-Polonja, iċ-Ċina u l-padiljun tal-Fondazzjoni Lucas Land of Art Omen Art Foundation. Il-padiljun Spanjol bl-isem ta' No Man is an Island li jinsab Villa Portelli fil-Kalkara jidħol fil-kunċett ta' identità f'dimensjoni pluralistika u jenfasizza bħala aspetti fundamentali l-inkontri kulturali u l-iskambji. Il-padiljun Pollak fl-istess post joffri rappreżentazzjoni dinamika tal-kultura u l-wirt Pollak permezz ta' interpretazzjonijiet mill-ġdid ta' narrattivi bibliċi u l-esplorazzjoni ta' tekniki artistiċi. Il-padiljun Awstrijak bl-isem ta' Humanities Spectrum fil-Porti Sant'Irmu fil-Belt Valletta jinkludi figuri ta' terrakotta li jirrappreżentaw diversi aspetti tal-eżistenza umana fil-waqt li Scapegoating Through Time jesplora l-vittimazzjoni storika. Il-padiljun Taljan bl-isem ta' Informal Inclusion jenfasizza spazji miftuħa u stejjer mhux irrakkontati f'Villa Portelli fil-Kalkara. Finalment, wirja Ċiniża fil-Forti Sant'Irmu wkoll tesplora l-intersezzjonijiet ta' kliem u ritratti u tistieden lill-viżitaturi biex jiskopru mill-ġdid memorji mitlufa u joħolqu esperjenzi kulturali kondiviżi. Il-wirja fil-Lucas Land of Art tal-Fondazzjoni Omen Art ingħatat l-isem ta' Space and Time, tikkonsisti f'xogħlijiet ta' artisti stabbiliti Maltin u Pollakki fosthom installazzjonijiet b'referenzi storiċi flimkien ma' għażla ta' xogħlijiet minn kollezzjonijiet u sensiliet importanti. Il-Ministru Bonnici enfasizza li l-Malta Biennale 2024 toffri pjattaforma importanti għall-artisti u l-kuraturi Maltin u barranin biex jesprimu irwieħhom perspettivi diversi fil-waqt li temm jgħid kif l-arti u l-kultura joffru opportunità b'saħħitha biex wieħed iwassal messaġġ.